Filwaqt li sħab tax-xita jidhru li għaddew minn fuq il-Gżejjer Maltin, riħ qawwi ma jidhirx li se jbatti tliet li ġejjin. Fil-fatt tas-Sibt il-Ħadd u Tnejn, propju fil-jum tal-miliet, qed tkun imbassar riħ qawwi b'forza 5-6 li se jkun qed jolqot il-Gżejjer Maltin mill-Majjistral. L-ogħla temperatura matul dawn il-jiem mistennija titla' 17 grad Celsius fil-waqt li fil-għaxija l-inqas temperatura mistennija tkun ta' 12 grad. U għalkemm mhix daqstant kesħa, ir-riħ stess żgur li se jdaħħalna fl-atmosfera tax-xitwa, sinonima ma' dan iż-żmien tas-sena. It-tbassir jindika wkoll li x-xemx ma jidhirx li se tkun qed tfeċċ qabel nhar it-tlieta, tant li l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar li bejn is-Sibt u Tnejn se jkollna temp imsaħħab. U għal dawk il-Maltin li jinsabu f'pajjiżi oħra żmien il-miliet, it-tramuntana tal-Ewropa mistennija tara miliet abjad. Bl-Alpi u l-Iskandinavja mistennija jesperjenzaw ammont sostanzjali ta' borra. U għal dawk li jażlu li jmorru l-Istati Uniti, l-awtoritajiet Amerikani pubblikaw mappa tal-istati li għandhom probabilità kbira li jaraw il-borra nieżla f'dawn il-jiem. Din il-mappa turi li 19 stat għandhom possibilità kbira li jkollhom borra, filwaqt li 33 stat għandhom probabilità żgħira. Skont l-esperti tat-temp il-fenomenu klimatiku bl-isem El Niño se jkun qed inaqqas il-postijiet fejn se naraw miliet abjad għal din is-sena. Bil-maltempata mlaqma pija mu qed tkun ħanina xejn mar-Renju Unit hekk kif qal ħafna dawn il-jiem ġabu diffikultajiet kbar u skumdità, kaġun ta' ħafna xita u riħ qawwi. Fil-fatt diversi titjiriet ma setgħux isiru, il-vjaġġi bil-ferroviji tħassru u diversi sewwieqa spiċċaw involuti f'inċidenti wara li numru ta' siġar waqgħu bil-maltemp u r-riħ qawwi. Minkejja dan kollu, il-Brittaniċi jistgħu jistennew li jkollhom miliet bil-borra kif imdorrijin f'dan iż-żmien ta' festi. Intant, din is-sena se tibqa' mniżla bħala l-iktar sena sħuna tant li kisret rekord, bi-temperatura medja bejn Jannar u Novembru kienet ta' 1.46 grad Celsius aktar minn norma.